tal-greens hawnhekk għaliex għandna lil Matteus Grasso bil-kulur ħadrani, isek leprechaun. Ejja, hekk. Bl-aħdar b'dik il-daqna oranġo. Tal-Irlanda, ta' Eżatt, għalek jisek. Kappell jonqsok. Kappell. Dak jisallifni wieħed, ara. Ejja, il-ħabib tagħna Dejjem xi kappell. Dejjem sib kappell u. Kappell jiġih hemm xi jsir. Mesib kultant. Jiġi li jsir. Ejja, kultant isib kappell li jiġih. Kulħadd tu jsib kappell jiġih. Mek dejjem. Bħal kull wieħed u waħda minna. Biss kpipel kemm trid u moda kemm trid nsibu. Imma illum vera għażilt suġġett illi nimmaġina ħafna nies u npoġġi nnifsi magħhom ta'. Prosit. Tgħid lix biex jiena llum tiġini l-ħeġġa u l-volja u l-will lejdilha kif trid biex nipprova niċċaqla. Ekku. Illum ma jkollokx abtit tagħmel xejn f'temp bħal dan. U jiena nieħu gost li anke nitkellem miegħek ġan għax inti isek tirrappreżenta x'ħafna nies anke jgħidu jagħmlu ġifieri anke jekk ninnutaw ċertu. Kif qed tħotti qarawek. Naqsek, ekku. U dik hija l-pura verità illi ħafna nies meta anke jiġu biex jiddeċidu x'se jagħmlu, anke jekk huwa għal dak il-ġurnata stess, jiddeċidu ħafna bit-temp. U dik hija l-pura verità. Imma aħna li rridu nagħmlu jekk aħna rridu naslu għal ċertu riżultati hija li ma nsibux kemm jista' jkun skużi. Issa tgħidli skuża illi bit-traffic pereżempju li jkun hemm minħabba x-xita illi jiena nagħmel satejjem waħla, skuża illi pereżempju noħroġ u nsir asra allura mbagħad nagħmel ġurnata mdejqa għax qiegħda mxarba. Mhix skuża, però l-Ingliżi jgħidu don't wait for all the lights to be green, la tiqbad ma l-aħdar, għana ġan semmejlek l-aħdar. Li ma sens, ġifieri da jekk inti qiegħda fit-triq, ma tistax tippretendi illi ma tistax tinserta bozza ħamra waħda, illi kollox qisek ir-reġina b'kien preparat għalik. Għax ir-realtà hija illi aħna ħansibu ħafna ostakli. Ġan, ejja ngħidu li jiena minn fejn tlaqt minn nax-xahar biex niġi gwarda manġa, iddeċidejt li nimxi straight line. Kikum xejn straight line mill-ewwel wara 2 metri kont naħbad ġo ħarblu. Ekko. Dik tallimna fil-ħajja, illi inti għandek ħafna toroq imserpin u daqqa titqaf fit-traffiku, daqqa titlatela, daqqa tinżel niżla, il-ħajja dik li hija vjaġġ. So. Mela aħna number 1 ma nistgħux nippretendu illi kollox ħajkun easy. Ejja nitilqu minn hemmhekk. Però illum fejn nixtieq illi anke nieħdu din l-islod ġan hija kemm hemm qawwa tajjeb bejn dak li ħafna nisejħulu will-power, jgħidulek għax m'għandix will biex nibda, jew minn fejn ħanġejba l-will, ħalli nibdew inżomma. Kemm hemm rabta bejn din famuża will u aħna ma xiex nassoċjaw irwieħna li ma sens. Ara tlaqna bil-mod. Mela, ma nafx għax lek ġan, jiġrat li anka bil-pizza ta' konżajr. Illi darba niftakar, missieri kien xtrali minn daw il-pizza tal-Square. Daw li qatru isom sponza, Illaħ, dawk li l-borza tagħhom tkun soppa, starter. Issir parti mill-pizza. Tajjeb li tittiweksja biex taqla l-karti. Ngħidu kif inimma wkoll. Vera hija ħniżrija. Ekku. U jien naqħażin. Naqħażin Nikola. Okay. Imma xorta tkun trida kultant. Le. Jien nibda ngħid tara jien kemm qed nisma' li fis-serjetà di, ġifieri. U jiġuni żewġ sibiet kif qabadniha fuqha, għax inti vera taqbad il-punti eżatt. Meta nixtri daw it-tip ta' pizzezz, nibda naqa' ħażin. Ngħid tara jiena kemm qed nagħti ħniżrijiet lili, u ħniżrijiet fis-sens ta' mart u hekk. U mbagħad jgħaddu li sibijiet oħrajn. Illi naf min kuljum jixtri minnhom. Ġifieri naf nies illi t-tfal tagħhom ituhom kuljum daw il-pizzet. Ir-raġuni hija finanzjarja ta' ħafna. Le nifhem, dika tkellimni għal kemm il-darba ġifieri u t-tajba qiegħda hekk ġanna bħas sigaretti. Hemm min jgħidlek laqqas biss għadni nisol tantili mpejjeb, issa tobba jgħidulek jekk m'intix tisol dak huwa allarm akbar. Għax b'termini sempliċi darba kont smajt tabib jispjega dak isu fan illi inti meta tisol qed titnaddaf. Eżatt. Jekk laqqas biss qed tisol, anke l-fan ara x'għandek ġewwa. Aħseb wara x'għandna. U dil-pizzess l-istess, tiklu ġurnata wara l-oħra, darba jdar direkt tnejlek, li u mbagħad la drajtu sar parti minn ħajtek u sar problema. Però u hemmhekk xtaqt nasal jiena darba niftakar illi missieri meta kienx għaddejn il-pizza. Wara jiena kont neħħejt kollox. Ma kienx il-pizza l-problema, għax kolli kont bl-influenza. Wara ħaġet l-influenza. Li ġara kien illi ma bqajt nassoċja dik il-pizza ma niskużi neħħejt kollox. Allura kont għamilt karriera ma nieħux pizza. Kont għamilt l-isbaġi vira 5 snin, 6. Għajt tibża li kull darba li ħatikola ħattella. Tumbra. U ħafna nies fejn jiġu biex jinbidlu ġan jagħmlu eżatt l-istess. Jasbu lek fl-exercise,
dakka min jaf kemm ħanereq, ara kemm ħaninten, min jaf kemm ħandhom fit-trafik, min jaf pereżempju x'ġuħħa jkolli wara, jien diġà m'għandix ħin jiena l-exercise ħanivvinta mela jassoċjaw l-exercise ma' numru ta' żvantaġġi. Ekku. Li jgħidu kif inhi, hija parti mill-istorja. Però jekk dawk l-istess eżempji aħna, imbagħad fl-istess ħin impoġġuhom ħdejn eżempji reali wkoll. Li huma li bl-exercise ħajkolli iktar enerġija, mela dak l-exercise qed nassoċjaw ukoll ma li jkolli dera aħjar, ħanorqod aħjar, ħanati eżempju l-tfal. Iktar konfidenza. Iktar konfidenza. U ħanati eżempju anka lil ta' madwari illi isma' jiena flok ma żvugajt fihom. Jiena mort niżvoga fl-exercise, jew flok ma żvugajt fl-ikel, jew fix-xorb, jew fis-sigaretti. Żvugajt fl-exercise għax ta' minn ngħiduha illi dik id-droga li jagħtuk il-vizzji drawiet bħall-exercise ħajtu ilek ukoll. Mela l-kimika, dik li jgħidu endorphins, il-feel good factor, dak li jgħidu serotonin li tħossok inti naqra iktar ħaj, dak ħajġi mill-exercise ukoll. Allora l-appell tiegħi wkoll ħajkun ġan illum għażel id-droga tiegħek. Sewwa. Hemm droga illi ħatoqtlok, hemm droga illi xorta xi darba ħatmut biha, tajjeb. Imma apparti li ħatatik aktar x'ħajja attwal, inti li ħatatik ukoll hija kwalità ta' ħajja aħjar. Kif ħatħossok bik innifsek? Li aħna naħseb hemm iridu naħsbu iktar. Jiġifieri jekk xi ħadd jaħseb illi ħanitrenjaw għax qatt ma aħna ħammutu, ikun qed jitlaq punt żbaljat. Aw dik jiġifieri skont ma tix tassoċja. Nista' nassoċja mal-araq, ma' sħana, ma' trafik, jew nista' nassoċja ma' ħanagħmel ħbib ġodda, ħanħossni immens aħjar, ħanati eżempju anka lil partner, lil mara, lil raġel tiegħi. Għaliex? Għax kif tuffija ħażina kapaċi tħassar kannestru ħsieħ ġan. Nemmen li tuffiħa tajba li tibda b'eżempju tajjeb, tista' tagħti eżempju lill-oħrajn ukoll. U n-nies, speċjalment it-tfal għendu kif finita. Jien għal xejn ngħid lit-tifel tiegħi li qatt m'għandix, ngħidlu ibni tpejjib x'taf qudiem qatt impejjeb, dej dak kemmu ipokrita missieri, aħjar jaraw x'inhu jagħmel. U din nismaħħa ħafna anke min jaħdem fil-qasam mediku, jgħidu li ma tinħossni ipokrita. Illi l-pazjenti tiegħi ngħidilhom isma' nqos naqra ħej u qed iħarsu li qed jarawni kbir. Eżatt. Jiġifieri anke fuq ix-xogħol. Jiena kif qed tgħid inti, ġifieri hija kwistjoni wkoll ta' standards individwali da bħal meta tara tabib illi ma jagħtix każ xiekol. U allura tara tobba li huma anke obeżi minħabba kif jieklu. U hemmhekk tibda tgħid imma isma' dak mhux aħjar joħsib tiegħu nnifsu flok jgħid lili. U dik ikollha l-eżempju jkaxkar, jiġifieri inti mhux billi xtajt li x'tagħmel l-aktar li dak li jkun ħaj jiġġudikak anke kemm jaf dak, kemm jemmen dak li qed tgħid. Allura kemm importanti li anke speċjalment quddiem it-tfal li nagħtuhom dak it-tip ta' eżempju. Mela, meta aħna anke wkoll ġan ħanamlu assoċjazzjonijiet. Mela pereżempju darba smajt psikologu kbir barrani kien qal illi waħda mit-terapiji li juża ara kemm tajba di biex jgħin lin-nies jaqtaw is-sigaretti, taf x'jagħmlilhom ġan. Jgħidulhom hawn għandek pakkett ibda pejjeb qudiemi. U jgħidulu jiena ġejt għandek biex naqta' s-sigaretti, ħatajdli biex inpejjeb, jgħidulhom ibda pejjeb, issa nigwidak jiena. Li jagħmel dan huwa illi ma jħallihomx literalment jieħdu break bejn nifsu ieħor, jew bejn sigaretti u ieħor, meta wieħed mhux tejjeb kompli. Sa ma jwassalhom f'punt ġan illi tant kienu ilhom ipejpu bla nifs, bla break. Jaqbdu jnaħu kollox. U jumbrawhom tant dawk is-sigaretti f'daqqa ġellhom iħossuhom ħażin. Allura fil-li huma kienu jassoċjaw is-sigarett ma' relaxation, qed nieħu nifs għall-kwiet u hekk, fil-li f'daqqa waħda tant ħadu minnhom illi beda jdardarhom anka wieħed. U jgħidlek illi hemm min li jagħmel is-snin imbagħad jibqa' l-bot minnhom. Però again, jekk inti ħadeġa tmur f'punt illi tajt isma' ħi, kemm għandi bżonn noħroġ nieħu sigarett, kemm itini paċi, jekk ħanerġa' nassoċjaħ mal-paċi, ħanerġa' naqbdu. U ħanerġa' mmur pass ieħor. Ġan, kellimnija kemm darba jiena u inti illi aħna l-appell tagħna hawnhekk huwa għal min bis-serjetà xeba u jrid jinbidel. Le, min irid jibqa' kif inhu. Għal xejn, jista' taqliblu dan il-ħin. Dik il-kelma, ġifieri dik hija għalda. U l-istess tas-sigaretti. Hekk ħammur jiena biex ngħid isma' x'batitni l-mara biex naqta' s-sigaretti. Jekk batitni l-mara mhux ġejja minni għal xejn. Mela, l-ewwel punt qabel ma taħli l-flus, qabel ma taħli l-ħin tiegħek u ta' min ħajiltaqa' miegħek, hija jgħid jiena bis-serjetà irrid ninbidel iva jew le, għax jekk le għal xejn. Fuq dan il-punt li qabbatt inti ta' sigaretti, nieħu pjaċir minn naraħ li għandu rieda biex iżomm lilu nnifsu aħjar u jibda jitħarreġ. U jibda sew. Bat jasal fil-punt li jgħidlek isma' jiena
ma nistax nibqa' mpejjeb daqshekk għax inkella mhux sejtini biex nibqa' għaddej bl-eżerċizzju. U tara anka illi affettwa anka l-vizzi oħrajn. L-istess fuq ix-xorb. Ġifieri ħafna ħbib tiegħi illi sa fil-għaxija forsi nkunu qegħdin nixorbu flimkien, imma tlata filgħodu kif ħadqum biex timxi jew inkella tagħmel jogging. U tibda tnaqqas ukoll, tikkontrolla. Biss għandek minn ħajmurlek l-estrem ieħor. U ħajejdlek u hija kollox kif qed tgħid inti psikoloġija, illi ħajejdlek imma jiena ġejt fil-ħajja biex noqgħod nimxi. Biss biex noqgħod inżomm lili nnifsi biss, mhux ħajjar niekol, ingawdi, u mbagħad meta jsejjaħ lil mulej, indabru. Iki, u naħseb ġan illi min jgħidlek għax ma jkunx esperjenza l-exercise għalfejn qed ngħidlek. Għax l-exercise mhux xi ħaġa ta' qisni jiena mort imbagħti, m'għandix abtit nistudja jew suġġett ma naħmlux u qatt nistudjah mu qed nieħu l-ebda pjeċir. L-exercise avolja tidher li inti qed tisforza, il-feeling huwa tal-ġen. Inti li Meta tagħmlu iva. Meta tagħmlu, dik ikollha ġifieri bl-Ingliż jgħidulek just show up. Għax hekk inti mort u bdejt, inti sa ma wasalt, jista' jkun ma jkollokx abtit. Però hemm ħafna xi tellifna. Ġifieri qed inkun onest u ċar għaliex jiena ninkwieta illi f'pajjiżna qed nitilqu minn dak il-punt li pajjiżna għasanna l-kultura u mentalità sportiva. Ġifieri jekk tqabbilna ma' pajjiżi oħrajn, anke pajjiżni ta' daqs tagħna, il-mentalità u l-kultura m'għandniex aħna m'għandniex sportivi. Aħna bdejt nara meme illi għaddejja illi 11 il-plejer Spanjol skurja ix-xutja 21 xut u 7 Maltin kielu 200 u ma nafx kemm il-nugget, ħara speċi tagħna kif aħna tajbin. Imma x'aħna l-interess tagħna jibqa' jdur madwar l-ikel il-kumdità u fejn tidħol l-iskumdità aħna niddejħu. U sallum il-ġurnata għadna naraw it-taħriġ illi nżommu lil nfusna tajjeb bħala skumdità. Ekku, u fimni, il-bniedem di natura ċan ta' xejn għandu kif inhi. Ifittex dejjem ix-short term. Jiena jekk għandi bħalissa x'nagħmel, pereżempju nieħu bej deċiżjoni faċli, deċiżjoni ħafifa. L-istint ħajd li moral ħafifa għax imbagħad forsi b'xi mod jew ieħor itqila, forsi ma nafx kif ħadd ħfief. Tronija hija nafu dik id-deċiżjoni qatt ma ħadd ħfief. Allora l-aħjar li sabu li inti tibda b'dak li huwa li tqal. Tajjeb, u da fejn l-exercise l-istess. Ma kif ħanibdew fl Ara kemm tajba, pereżempju fil-ħodu sabu illi jekk jiena bdejt bl-aktar ħaġa tqila għal-ġismi illi huwa l-exercise, tqila fl-ima sens. Tqila fis-sens illi rrid pereżempju nitqanżaħ nisforza nagħmel għax ġismi dik għamilha lest kwalunkwe ħaġa oħra illi laqqas tinvolvi attività fiżika, ġismek ħajamilha aħjar u ħajsiba eħfef milli jien. Jiġifieri ġieli hemm min jgħid li isma' jiena qabel ma nsolvi problema ta' b'sirt nagħmel inqummi fuq dak is-siġġu u mur indur dawra mal-blok. Għax il-fatt li ċaqlaqt, il-fatt li jerġa' bdejt ngħaddi d-dem, il-fatt li ġismi ħassejtu irsista xi ftit, wara ġewni aktar idejat ta' kif nista' insolvi dik il-problema. U meta aħna niġu preżentati b'żewġ għażliet, ngħid isma' jiena ħanażen defa' quddiem it-television. Il-lejla u ġurnata xogħol jew mur nagħmel l-exercise. L-istit ħajdlek quddiem it-television. Mhux hekk tgħid minn se inbiddel iż-żar, min intefa' fuq is-sufa intefa' hemm. Hekk jgħidulek ħafna nies. Ekku, u mbagħad jiġrilu min ikun diġà esperjenza l-exercise xi darba jew oħra, jgħid meta nagħmel dik l-għażla mbagħad wara tgħix kemm inħossni guilty. Tgħix kemm inħossni qar. Waqt li kieku mort nagħmel l-exercise wara ngħid issa ħaqni vera nara naqra television għax ġismi ħadem, striħajt, għamilt li għamilt u qed inħossni ħafna aħjar. U tħossok aħjar, ħatorqod aħjar daw. 100% ġifieri nagħtikom garantija għalihom. Kollox da minn. Però min ma jħossux guilty? Jiena ngħid ġan. Le, min ma jħossux guilty illi għandek ħafna jien ngħid il-maġġoranza tagħna ma nħossunix guilty aħna li ma nitħarġux. Ma nħossunix guilty illi nixorbu l-alkohol minn flok immorru nimxu. Ma nħossunix guilty illi nitħanżru u nieklu milli noqogħdu nitħarġu. Dak se nagħmlu. Ekku ġan, bħal kollox jien hemm dak huwa vizzju. Vizzju ħażin, sfortunatament, illi aħna ngħidu jiena, pereżempju wara x-xogħol ħan intefa' bil-qiegħda. Għalfejn vizzju ħażin, mhux għax ma ħaqekx tistrieħ, vizzju ħażin għax taf illi dak qed jikkawżalek problemi. Illi forsi llum inti xtarhom, illi forsi bdew jinbnew ġo fik bil-mod il-mod. U jista' jkun li ma jtukx avviżi minn qabel, da mhux l-ewwel darba ta' persuna tqum sew fil-għodu sa fil-għaxija tkun ħallietna. F'jattak tal-qalb, jiġifieri ma' affarijiet reali. Illi jiena ngħidlek biex nimmotiva ruħi, jiena jekk is-soltu nassoċja dak it-television ma' relaxation, illum irid nassoċja ruħi ma' jekk ħanibqa' sejjer hekk, jiena onestament nista' nħalli dil familja
il-tima. All right. Jekk kan nitgħallem nassoċja las ma' ħsara, dak las ħanibda nobodu u ħanibda niċċaqla. Minn hemm iridu nibdew. Oh, dik Las, ġifieri li ħafna minnhom mbagħad niddejqu jew nirrifjutaw illi nsejħu lil nfusna żenin. Mbagħad hemm id-denial ukoll. Però ngħidha jissejħu għalih min irid, imma min kuljum ma jagħmilx inklusina ta' ġifieri, min kuljum ma jagħmilx eżerċizzju għax huwa żien. U jinnejt oħra ma jħobbx lilu nifsu, għax hekk inti qed issibħin għal kollox u għal kulħadd u għalik le. Ħadbati mhux inti l-aktar jekk għal ħers qatt-timra jew tiġi nieqes, però dawk l-aktar li tħobb. Għax ara dawk kemm ħajinkwitaw, ħajspiċċaw iduru bik, so on and so forth, forsi anke jekk inti l-unika sorsa income għall-familja, anka dak l-income ħajkun qiegħed jiġi imbabas il-ġerma. Ġifieri il-passjoni li jista' jkollna lejn l-ikel, il-passjoni li jista' jkollna lejn forsi l-karozzi, passjoni lejn affarijiet oħrajn. Kollox jiddetermina il-passjoni lejn infusna. Dik waħda ġan, u għalhekk għażil dit-tema llum ma xiex tas-soċja. Għax jekk jaħna social exercise ma tbatija, ma ma traffic, illi huma reali, u ninsa illi hemm dak il-pożittiv kollu li qed jistennini, d-dera, is-saħħa, l-enerġija, l-eżempju, sizes iżgħar, illi jiena ħankun iktar anka forsi produttiv f'dak li nagħmel tajjeb visibilju nistgħu ma nispiċċaw qatt. Tobba saħansitra jgħidulek ġan, illi kieku l-exercise kellu jkun pillola, ġifieri kieku l-effetti tal-exercise qegħdin kollha ġo pillola, dil-pillola tiswa l-miljuni. Għax idli inti li ma pillola, ħatollilek is-self-esteem, ħattik iktar konfidenza, ħatejnek tkun iktar anka produttiv, ħatnaqqaslek ix-xaħam, ħatilbes sizes iżgħar, ħattik enerġija aħjar, ħatejnek torqod bil-lejl, ħatqum enerġetiku fil-ħodu, li ma pillola ħattik daw kollha. Anzi pillola. Jeżistu. U xek, anzi pillola normalment ġan, jekk ittik benefiċċju wieħed, ittik tliet side effects magħhom. Eżatt. Ejlek isma' ħassolvi dik imma ħaddilek rasek jew luġieħum ma mbagħad taħraqlek l-istonku, pereżempju. Ġifieri, dik ikollha l-effort illi jrid isir biex aħna niftakru, nassoċjaw illi vera u hija aktar sempliċi li mur diżi way out li nitażżen, però jekk niftakar illi dak li ħanamel ħajkun għal dal pożittiv kollu, għar nassoċja l-exercise ma dak il-pożittiv flok ma dak il-negattiv, dik il-will, dik il-determinazzjoni ħatibda ġejja u mbagħad stalina li bħal pjanti inkomplu nsaqquha. Kif inkomplu nsaqquha? Bil number 1 nibqgħu ffukati fuq għalfejn bdejna. Again, dawn ir-raġunijiet. Plus number 2 ħajmotivak ħafna wkoll ir-riżultati li inti tkun qed tesperjenza inti stess. Għax da tajjeb tisma' l-grasso jgħid x'inhu huma l-benefiċċji tal-exercise, trid tibda tgħixhom biex tapprezzhom, għax meta tapprezzhom tibqa' dej bihom. Grazzi ħafna Mattejus. Fidejkom kollha intom illi isseguna li dan l